Roberta Bela ma jistax jassumi li l-inkjesta maġisterjali brabta mal-mewt ta' Gian Paul Sofia hi xi ħaġa sempliċi. Ma nafx għalfejn sar din il-pressjoni kollha fuq il-maġistrat sabiex tikkonkludi din l-inkjesta. Dan sostnih il-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzuto waqt intervista fil-programm Andrew Azzopardi on 103. Il-professur Andrew Azzopardi staqsa għalfejn l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar din it-traċedja għadhom ma nagħlqux. Hawnhekk Andre Pizzuto spjega li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija u l-inkjesta maġisterjali huma separati, fejn fil-każ tal-qtil ta' Pelinkaja il-Pulizija resqet il-persuna l-qorti qabel ma kienet konkluża l-inkjesta maġisterjali. Iżda fil-każ ta' Gian Paul Sofia li nqatel kważi 5 xhur ilu, sal-lum l-ebda persuna għadha ma tresqet il-qorti brabta ma' din it-traċedja. L-investigazzjoni tal-Pulizija, ġifieri di separata mill-Magisterial Inquiry, il-Pulizija jagħmlu investigazzjoni separata. Jekk naraw pereżempju l-każ ta' Pelinkaja dak l-inċident li kien sar il-Gżira. L-inkjesta maġisterjali ma nafx hekk ix magħluqat, ma minix ċert jekk ix magħluqax, imma il-charges tal-Pulizija ġol qorti kienu ġa saru. L-inkjesta kien għadha mhux magħluqa, mhijiex waħda marbuta mal-oħra, Pulizija saw jmexxu mingħajr il-Maġistrat, mhumiex marbutin ma' xulxin. Il-President tal-Kamra tal-Periti qal jinsapurtat li qed issir pressjoni fuq il-maġistrati inkwirenti għaliex kaġuntek qed jintefa' dubju l-maġistrat mhux qed tagħmel xogħla sew. Dan meta ċertu investigazzjonijiet jistgħu jkunu komplikati u allura jieħdu aktar żmien. Barra minn hekk huwa ċanfar l-aġir tal-Prim Ministru Roberta Bela fejn saħaq li l-inkjesta mhix xi ħaġa sempliċi. Huwa ġust li wieħed jagħmel dat tip ta' pressjoni biex tingħalaq il-każ b'ħeffa esaġerata għax jista' jkun li meta tintefa' dit tip ta' pressjoni dak li jkun jaqbess l-steps li għandu jieħu biex jasal l-investigazzjoni iktar tara jgħidu. Mhux ġustifikat il-Prim Ministru jgħid isma' mexxu ilkom 4 xhur ilkom 5. Ma skont il-każ u l-Prim Ministru ma jafx x'inhu għaddej, ma jafx ġaraw. Ġifieri ma tistax inti tassumi li hija xi ħaġa sempliċi di. Intant il-Kamra tal-Periti m'għandha l-ebda oġġezzjoni li tinħatar inkjesta pubblika sabiex toħroġ il-verità kollha. Dan għaliex inkjesta maġisterjali ħafna drabi tibqa' waħda sigrita u bekk ma jkunx magħruf x'wassal biex iseħħ dan l-inċident traġiku.